Ray Ferris, ex-Chief Project Officer tal-Ene Malta, huwa s-seba' persuna li tressa l-qorti fuq il-każ tal-loti ta' commissions fuq xiri ta' żejt fl-Ene Malta. Il-ħamisa l-ħabta ta' 11 ta' filgħodu f'awla numru 11 der Ray Ferris quddiem il-Maġistrat Antonio Micallef Trigona. Iż-żewġ bankijiet fl-awla tal-qorti imtlew bil-qraba tiegħu. Ray Ferris daħal miexi tranquill jistaqsi fejn irid joqgħod biex imbagħad sema l-akkużi miġjuba kontrih. Ferris huwa akkużat bi frodi aggravata li jipprova juża l-pożizzjoni tiegħu biex jinfluwenza deċiżjonijiet u b'korruzzjoni. Fil-qorti jingħad li Ferris irċieva platt tal-fidda għal dan il-għan. L-avukati Veronique Dalli u Kenneth Grima fil-qorti qalu li l-klijent tagħhom qed iwieġeb mhux ħati. Il-Maġistrat Antonio Micallef Trigona tal-libertà provviżorja lil Ray Ferris. Meta bdew jiġu diskussa l-kundizzjonijiet tal-libertà provviżorja, il-prosekuzzjoni mmexxija mis-Supretendent Paul Vassallo u l-Ispettur Angelo Gafa argumentat li l-kundizzjonijiet għandhom ikunu severi minħabba s-serjetà tal-każ. Iżda min-naħa l-oħra d-difiża qalet li bħalissa Ray Ferris m'għandux xogħol għaliex il-pożizzjoni li kellu fl-Ene Malta tneħħiet u ma jistax isib xogħol minħabba l-età li għandu u għalhekk għandu dħul limitat. Fil-qorti ġie spjegat li s-somma ta' 64,000 li ngħatat mill-Gvern bħala kumpens għal dan qed tintuża sabiex imantni l-istudji li t-tifla tiegħu qed tagħmel fl-Ingilterra. Apparti minn hekk il-kondotta tal-imputat hija nadifa. Għalhekk il-Maġistrat iddeċieda li jagħtih il-libertà provviżorja b'atta kundizzjonijiet fosthom li jiffirma fl-asta ta' taslima darba fil-ġimgħa u fuq depożitu ta' 3,000 euro u garanzija personali ta' 50,000 euro. Minn meta kienu żvelati l-ewwel dettalji ta' dan l-iskandlu mill-Gazzetta Malta Today sa issa diġà tresqu 7 min-nies quddiem il-qorti fosthom l-ex-chairman tal-Ene Malta Tancred Dabone.